Bibtej nsemmilkom jina Peter fisem li zan fil-qakom untikom merħba dan il-teleshopping illi il-teleshopping tal-lum huwa tajjeb għal dawk in-nies isimgħu nisew illi għandhom bżonn misħun, ilma misħun u kiesaħ fl-istess ħin jew wieħed jew ieħor, imma m'għandhomx geyser jew m'għandhomx fejn jagħmlu geyser u allura ma jistgħux ikollhom il-misħun. Illum ħanitkellmu dwar xi ħaġa verament interessanti, verament tajba u li qed tinbih ħafna anke hawn Malta. Fil-fatt laqqas xnurikom m'għandi għax anke is-sempil kelli nbih, però għandi filmat għandna l-istok ġej tajjeb tistgħu ċemplulna lih ukoll, għandna prezz ukoll verament speċjali għalikom u qed nitkellem dwar l-Aquadon Smart Water Heater. Huwa vit għanna filmat taħnu li jikom nispiegalkom kollox. Vit tal-ilma, normali, imma b'element ġo fih, kull mandek bżon li kollok plakka fil-viċin, għaxu ovvjament għandu wajer taħt, tqabdu mal-plakka u meta jgħaddi l-ilma joħroġ misħun ukoll. Jekk mhux qed tifhmuni, ħajjem tallaw il-prezz. Il-prezz huwa dak ta' 69.90. Prezz verament speċjali, għandek vit sabbieħ tal-stainless steel bit-temperatura ġo fih ukoll inkorporata plus li huwa geyser ukoll. Ġifieri prezz huwa verament fenomenali, 69.90. U araw daqsxejn kemm huwa tajjeb anke pereżempju jekk għandek xi snack bar żgħir u għandek fejn taħsel it-tazzi taħselhom bil-kiesaħ biss m'għandekx misħun u tibda taħsel it-tazzi bil-misħun għandek xi bar żgħir hekk u m'għandekx fejn tagħmel geyser. Tajjeb jew nkellek forsi għandek xi karavan u trid il-misħun u m'għandekx geyser, jew forsi jekk għandek xi post ieħor fil-garaġġ pereżempju għandek sink ma m'għandekx misħun u m'għandekx dawl forsi biex tagħmel geyser, post biex tagħmel geyser, tajjeb imma għandek id-dawl faċilità ta' plakka tista' jkollok il-misħun ukoll. Insomma, ħantikom l-idejat jiena minn fuq il-filmat. Sur Direttur, tlaqna bil-filmat, ibdew ċemplulna 2134-2844. Araw daqsxejn. Pereżempju, washroom, garax, jefejn inti m'għandekx pereżempju misħun u tittoqgħod għandel il-misħun ġo xi banju biex taħsel il-ħwejjeġ, araw daqsxejn. U l-makiesaħ, forsi jekk għandek washroom, u araw sentukom aħna, araw xi ġmil ta' vit sentukom xi ġmil. Issa, dak ġo fih għandu element ħbib tiegħi illi jekk inti tfaw fuq il-misħun, se joħroġ ilma sħun. Jekk inti tfaw fuq il-kiesaħ, se joħroġ ilma kiesaħ. Tajjeb, araw daqsxejn. Dak huwa temperatura wkoll. Tajjeb, u tistgħu taħslu t-tazzi bil-misħun, kull m'għandek bżonn inti, ovvjament, ilma, u għandek bżonn ukoll plakka hemm l-element araw daqsxejn. L-element li jibda jsaħħan u l-ilma li għaddi mimma l-element se jibda joħroġ il-masħun tajjeb araw daqsxejn u tevita li toqgħod waħħal geyser illi jkun ingombranti, forsi m'għandekx fejn twaħħal geyser, tajjeb, u allura l-ilma jibda jiġi kiesaħ u mbagħad kif ovvjament qed jorikom hawnhekk li min għandu geyser ikun qiegħed daqsxejn il-bogħod il-geyser tajjeb ħatibdew tirċievu kontijiet tad-dawl għax biex ovvjament jasal l-ilma sħun għandek ikollok geyser il-bogħod tkun qed taħli diġà għad-dawl qabel ma jiġi l-misħun għandek. Mentri dan il-misħun qiegħed fil-vitt tal-ilma. Eżempju ieħor pereżempju, żmien il-barbecues issa kemm hawn nies li għandhom vitt tal-ilma barra fejn il-pool jew fil-bitħa biex ovvjament jaħslu l-platti, però m'għandhomx geyser, jew hekk jagħmlu geyser se jiġi jikraħ, se jiġi jidher. Ħajkollok il-misħun xorta ħabib tiegħi, ħajkollok il-misħun għax l-Aquadon huwa wkoll bil-misħun, huwa ilma kiesaħ jew nkelli l-masħun kif trid inti. Il-prezz tiegħu speċjali 69 ċentesmu tal-euro biss bib tiegħi. Xi tridu iktar imma vitt tal-ilma illi huwa geyser ukoll. Qegħdin taraw għax fejn dawk in-numri jinbidlu dik hija t-temperatura. Hemm taħt hemm element illi jekk inti titfgħu fuq is-sħana se joħroġ ilma jaħraq. Jekk inti titfgħu fuq il-blu se joħroġ ilma kiesaħ. U la għandek bżonn geyser, m'għandek bżonn xejn li f'plakka fil-viċin għaliex taħt hemm wire ħbib tiegħi li tkun titqabdu ovvjament ma' plakka taħt is-sink, jiġifieri m'għandekx żgombru taħt is-sink ħadd toqgħod timla taħt is-sink b'xi geyser, m'għandekx għalfejn ħbib tiegħi.
Araw x'kumdità assoluta qed noffrulkom bl-Aquadon Smart Water Heater, ħbib tiegħi. Mela ċemplu n-nasa stess fuq 2-1-3-4-2-8-4-4 u nġibulkom id-dar għal 69 € tal-euro biss, 69.90 ħbib tiegħi. Araw, u kemmu sabiħ, mhux ovvja kellhom jagħmlu mikser sabiħ biex jidher ġol-kċina u mhux hekk għandek fuq l-spout ta' fuq hija bil-molla wkoll, ġifieri tista' ċċaqalqu fejn trid inti. Tajjeb, u pereżempju jekk kien trid taħsel xi ħaġa bil-misħun u m'għandekx misħun, mhux toqgħod tikkonfondi, issa għandek hawn wara ħfejnu. Qegħdin taraw anke kif tagħmel xi sink barra inti għandek il-misħun. Kull marra tagħmel tqabdu inti mad-dawl plakka biss mad-dawl biex ovvjament ikollok il-misħun. Mela ċemplu n-nasa stess fuq 2-1-3-4-2-8-4-4, 2-1-3-4-2-8-4-4. Araw dak li għattilkom jiena. Dak huwa emmu l-Aquadon Smart Water Heater. Għandek element fej għandek il-numri ċaqal u t-temperatura mek hemm element hemm ġew li waqt li għaddej l-ilma se joħroġ l-ilma jaħraq bibtijaj. U allura tkun m'għandek tagħmel iċ-ċempel issa stess 2-1-3-4-2-8-4-4. Jekk inti tfgħu fuq il-blu se joħroġlok il-ma kisaħ biss, jekk titfgħu fuq l-aħmar se jibda jsaħħan ukoll. Qegħdin taraw isu mikser normali ħbib tiegħi, imma m'għandekx geyser, dak il-vantaġġ għax m'għandekx fejn qiegħed geyser, għax se jiġi kikraħ il-geyser, tajjeb fejn se jiġi jidher, jew inkella m'għandekx biżżejjed spazju taħt il-bank tal-kċina, imma tixtieq naqa' misħun biex tnaddaf taħsel il-platti u t-tazzi, ġifieri raw daqsxejn. Kemm huwa tajjeb dan l-Aquadon Smart Water Heater. Araw daqsxejn bib tiegħi, int kull m'għandek bżonn ilma sejjer għal ġol-vit, il-vit kif qed norukom issa għandu element illi ovvjament l-ilma jgħaddi minn mal-element u joħroġ misħun. U rejnikom kif plakka għandu bżonn biss fil-viċin tajjeb biex tqabbad inti l-Aquadon Water Heater mal-plakka. U jkollok ilma kemm trid bil-misħun, mhux se jispiċċalek qatt għax l-element jibqa' jsaħħan, l-ilma jibqa' dejjem mal-element u l-ilma jibqa' ġej misħun bib tiegħi. Tajjeb, u ovvjament qed tifrankaw mill-kontijiet tad-dawl il għaliex mhux qed isaħħan geyser sħiħ. Tajjeb, għandek geyser ta' 30, 50, 80 jew anke 100 litru u waraw il-kont tad-dawl illi ovvjament jiġik biex issaħħan geyser sħiħ ilma, mentri dan se jsaħħan biss dak l-ilma li int għandek bżonn. Qegħdin niftehmu kif tiftaħ il-misħun se jibda jsaħħan. L-ilma dak li int għandek bżonn biss, kif taraq l-ilma mhux se jibqa' jsaħħan, se jieqaf. Qegħdin taraw x'invenzjoni dik hemm tajba bib tiegħi. Mela ċemplu n-nasa stess 2-1-3-4-2-8-4-4 u taraw kulħadd jaf li bil-misħun kulħadd se jaħsel aħjar li bil-misħun kulħadd se jmur aħjar fit-tindif għax hekk ikollok xi ħaġa biex ċaħam biż-żejt maqut pereżempju tajjeb bil-misħun se jdewweb kollox u int għandek bżonn il-misħun. U misħun nirrepeti, misħun se jkollok biss dak li qed tuża. Kif tara il-fitt tal-ilma se jieqaf isaħħan ħbib tiegħi. Għalax dan għandu element inkorporat fil-vitt tal-ilma. Ġifieri kif imiss ovvjament l-ilma mal-misħun mal-element se joħroġ ilma jaħraq. Tajjeb, kif inti tiftaħlu fuq il-kiesaħ mhux se jibqa' jsaħħan għax se joħroġ ilma kiesaħ. Kif tara il-fitt tal-ilma l-istess mhux se jibqa' jsaħħan għax inti mhux qed titolbu l-ilma, kif inti titolbu l-ilma bil-misħun jibda isaħħan l-Aquadon Smart Water Heater, il-bqija mhux se jsaħħan u inti ħajkollok il-misħun kullu mkien, int mhux se jkollok geyser imkien, tajjeb hekk int m'għandekx fejn tagħmel geyser ma jimpurtax, xorta se jkollok il-misħun bib tiegħi. Mela ċemplu n-nasa stess fuq 2-1-3-4-2-8-4-4. U waraw daqsxejn għandkom ukoll l-spout li tiċċaqlaq isa molla biex niftehmu u dik jagħkom daw ukoll biex tkun tittimla xi borma u ma toqgħodlokx il-borma kemm tolli l-spout il fuq. Araw daqsxejn x'kumdità qed nofrulkom aħna ħbib tiegħi. Mela ċemplu n-nasa stess fuq 2-1-3-4-2-8-4-4 2-1-3-4-2-8-4-4. U aħna ġibulkom id-dar għall-awċin tistgħu tmorru għand il-ħabib tagħna qabela Health and Beauty Center, da Soldani Street ġewwa wara Batawdex. Kemm hemm nies qalu li Peter taf kemm hawn nies illi għandna barbecue u fej il-barbecue armajna daqsxejn ta' sink biex ovvjament naħslu il-platti u t-tazzi wara l-barbecue.
Imma mbagħad m'għandix fejn nagħmel geyser għax jiġi jikraħ il-geyser jekk indendlu fuq barra u m'għandix post taħt is-sink għax din mhix kċina normali, din hija biċċa ta' kċina żgħira għalfejn il-barbecue. Kemm qalu li sibtu tajjeb daqsxejn ta' fittal il-maħej kemm tqabdu ma' plakka u jibda ħireġ il-misħun. Iva ħbib tiegħi. U jien għattilhom jixal l-element meta inti qed titolbu l-ilma misħun biss. Meta inti ftaħtlu fuq il-kiesaħ l-element mhux se jaħdem. U meta inti għalaqt il-fitta l-ilma, l-element mhux qed jaħdem l-istess. Ġifieri jkun mitfi l-element, tajjeb mela l-element se jaħdem biss meta inti tfajtu fuq il-misħun u trid il-misħun. Hemmhekk se jaħdem biss l-element, il-pija meta inti ftaħtlu fuq il-kiesaħ. Tajjeb se jibqa' kiesaħ, l-ilma u l-element mhux se jaħdem u meta inti għalaqt l-ilma m'għandekx bżonn l-ilma, l-element se jintefa' ukoll. Tajjeb, ġifieri mhux se jkun hemm element jaħdem u waraw daqsxejn allura ħbib tiegħi qed iġibulkom demonstration tfajna silġa, tajjeb, is-silġa taħt l-akwadon ittaqbed bisħana tant għandu misħun verament tajjeb kif wieħed għandu bżonn fil-bank tal-kċina. Tajjeb, mela allura ċemplu n-nas ta' stess 2134-2844. 21-34-2844. U aħna nġibulkom id-dar free delivery għall-lawċin tistgħu wkoll tmorru tibtana qabela Health and Beauty Center illi jinsab Soldan Street ġewwa Rabat Għawdex u intom ukoll hemmhekk tieħdu l-istess offerta tal-Aquadon Smart Water Heater għal 69.90. Tafu li kien hemm min għalli wkoll għalli aħna għandna restaurant għalli ma fejn naħslu tazzi wara l-bar m'għandix fejn nagħmel geyser għallu bil-fors irrid naħsel it-tazzi bil-misħun, u vera, meta n-nies jiġu jixorbu wara xulxin, irrid naħsel it-tazzi sew. Għalli Peter kemm sibnieh tajjeb dan l-imniefaħ dik il-kelma użali, dan l-imniefaħ fit għalli kull darba li niftuħ fuq il-misħun, tara l-misħun ġej. Għalli hawn kan nistgħu nużaw fuq il-kiesaħ u l-element tatlu ma jaħdimx hemmhekk, mhux qed taħlu daw li jiena għalli vera invenzjoni tajba. Araw, daqsxejn kif jaħdem tal-aħħar. Dak jaħdem biss, araw, l-ilma jiġi jaħraq biss meta inti titolbu il-misħun. L-element jiġi jaħraq u l-ilma jiġi jaħraq. Meta inti kemm għandek tagħmel tqabbadlu plakka fil-viċin dak kollox, meta inti tlabtu lil makiesaħ il-mikser, l-element mhuwiex se jixalle. U meta inti għalaqt l-ilma ovvjament, l-element se jkun mitfi wkoll. Araw daqsxejn, il-misħun se jiġi biss l-element se jaħdem biss meta inti tlabt il-mikser il-misħun. U vitu sabiħ, preżentabbli ħafna, hekk inti titfgħu fil-kċina tad-dar tiegħek mhux ħajkerraħlek il-kċina u għandek in-temperatura nkorporat miegħu wkoll, jiġifieri ħbib tiegħi għandkom xi ħaġa biex titkessħu biha jekk intom tagħmluha d-dar tagħkom jew fil-restorant tagħkom jew fil-bar tagħkom fejn tridu intom l-Aquadon Smart Water Heater għal 69 euro biss. Tal-aħħar ħajdilkom bibti għajtlu fil-studio. Mur ixtri mixer b'69.90. Mur ixtri geyser miegħu b'69.90 ukoll. Ħatara s-sebux u żgulli le. Ma ċemplu n-nas ta' stess bibti għaj. Grazzi ta' tarawna. Jizispeċini li għas il-sample mandi miegħi imma verament il-sample beniħu kol, pero għanna l-istok, tinkonfondux, ċemplunna, jina Peter fisem li Life insemmilkom u grazzi l-qottu tarawna l-Aquadon Smart Water Heater għatem għalik l-edin tarana. Jina Peter insemmilkom, grazzi u saħħa. Ciao, ciao.